Minkejja li fl-2011 il-mexxej Laburista Joseph Muscat kien wieħed li jekk jingħata l-fiduċja se jibda jqassam lill-poplu, issa hija tiġib l-iskużi u jwaħħal fil-ftehim li jagħmel il-Gvern Laburista stess u li wassal biex kellna żieda fil-prezz tal-fuel. Dan tenniħ Joseph Muscat innifsu fuq One Radio meta l-ħadd kien mistoqsi fuq iż-żiedet fil-prezz tal-fuels. Iva, il-ħmerija tkun li l-prezz tal-fuels tkun xtrajtu qabel ma tkun ħabbart dawk iż-żiedet. 8 snin ilu l-Partit Laburista fl-imkien mal-General Workers Union kienu organizzaw demostrazzjoni biex jipprotestaw kontra żieda fil-prezzijiet tal-fuel meta l-prezz internazzjonali kien ferm ola mill-lum. Fil-fatt, illum il-prezz internazzjonali taż-żejt huwa nofs ta' dak li kien dakinhar. Minn 111 il-dollaru dakinhar issa huwa 57 dollaru kull barmil. Iżda il-Gvern ta' Muscat xorta għażel li jgħol il-prezz tal-litru petrol għal euro u 41 ċentesmu. Fl-2011 Muscat kien qal li se jkun minn tal-ewwel li jaqsam il-pis mal-poplu kollu la darba jingħata l-fiduċja. Iżda wara li ħall-voti li kellu bżonn illum id-diska inbidlet mhux ħażin. Jekk tafdawna bit-tmexxija ta' dan il-pajjiż, aħna nkunu hemm jill-ewwel wieħed nerfa' magħkom u nqassam lilkom għax dak huwa xogħli. Id-dikjerazzjoni fuq One Radio minn Joseph Muscat ħarġet biss jum wara li Owen Bornici qal li l-Gvern qed jisma' il-karba tal-poplu Malti Għawġi. Gvern qed jisma' dak kollu li qed jingħad u naturalment il-Gvern se jkun qed jara l-affarijiet tiegħu. Iż-żieda fil-prezz tal-fuels hija ta' 5 ċentesmu fuq kull litru petrol u diesel. 5 ċentesmu li jissa jfissru li litru petrol sar jiswa euro u 41 ċentesmu. 5 ċentesmu li jfisser ukoll ftit tanqas minn 25 ċentesmu għal kull gallun ta' fuel. Tajjeb li ngħidu li ż-żieda fil-petrol u diesel waslet f'perjodu sensittiv għall-ekonomija Maltija u li kif fisser il-Ministru tal-Finanzji nnifsu qed nistennew slowdown ekonomiku. Barra minn hekk iż-żieda fil-fuels hija qafsa oħra fuq il-ħaddiema u l-familji wer il-fl-aħħar xhur kienu diversi prodotti essenzjali li jolew fil-prezz tagħhom fosthom il-fuel u l-prezz tal-posta. Imma wkoll prodotti tal-ikel bħall-pastizzi, il-ħalib, il-ġobon u prodotti oħra magħmula mill-ħalib u kif ukoll il-ħobs. Fl-aħħar jiem Caritas Malta iddikjerat ma' Net News li hemm ħasba li l-għoli tal-ħajja qed jolqot b'mod maġġuri lill-persuni bi dħul baxx fl-aktar affarijiet essenzjali.